U għaliex it-talba ta' Marija f'Pentekosti daqshekk importanti? Hija importanti minħabba l-esperjenza li hija kienet diġà għamlet tal-Ispirtu Santu ġewwa Nażaret. Meta l-Anġlu Gabriel kien qalilha li l-Ispirtu se jinżel fuqha u l-qawwa tal-għoli kien sejjer jattiha. Marija diġà ħanidu kienet għamlet din l-esperjenza tal-inżul tal-Ispirtu Santu fuqha. U allura meta kienet qed titlob għall-Knisja kienet qed titlob sabiex l-Ispirtu li hija kellha ġewwa fiha seta' jinżel ukoll issa fuq dawn l-apostli, il-mażulin ta' Bina Ġesu. Sabiex kif Kristu twilet permezz tal-Ispirtu u ta' Marija, anka l-komunità l-Knisja f'Ġerusalem titwilet permezz tal-Ispirtu u permezz ta' Marija. U għat-talim eżisti mod partikolari li ħeġġiġna fih San Luigi Maria Grignon de Montfort, huwa qaddis saċerdot missjonarju Franċiż illi saħaq ħafna fuq il-qawwa tar-Rożarju, saħaq ħafna fuq id-devozzjoni vera u b'saħħitha lejn il-Madonna, u qaddis l-influenza ħafna qaddis ieħor ta' żminijietna, il-Papa Giovanni Paolo II. Allura eżisti importanti li aħna hekk din qegħdin nifhmuha. Nifhmuha li Marija titlob għalina fir-Rożarju biex nirċievu id-don tal-Ispirtu Qaddis. Però Marija x'kienet qed tagħmel ukoll fiċ-ċinaklu u da fit-talb biss? Le. Ċertament Marija kienet ħanidu hekk il-memorja ħajja ta' Kristu fih dan din il-komunità nisranija. Marija kienet preżenti bħala Ġesu, mhux sempliċement bħala Marija, imma kienet preżenti bħala ommu. U di tagħmel differenza oħra eżisti, għaliex bħala Marija se titlob għalina, ma bħala ommu hija kellha esperjenza partikolari ta' Bina illi fih dan l-ewwel komunità hija se taqsam din l-esperjenza tagħha ma l-apostli. Min jaf l-apostli kemm kellhom dubi u kellhom dubi għax fil-fatt il-Vanġuri jgħidilna li saħansitra fil-mument li Ġesu darilhom u tira s-sema uħud mill-apostli xorta waħda ddubitaw. Meta anka aħna bħala saċerdoti u anka rajja spirituali tagħna l-isfijiet ma' qudiem mal-Papa nferxin mad-dinja kollha. Jaddu ma stess momenti jibsa fil-fidi, mill-momenti kif ħajjemnu qudiem realtiet soċjali jibsa, Marija tiġi taqsam il-fidi tagħha anke mar-rajja tal-Knisja llum. U allura l-bżonn eżistijej li ma mwebsux qalbna għall-Madonna fil-ħajja nisranija tagħna u b'mod speċjali fil-ħajja tagħna bħala rajja. Illum biex niġġeddu nelbu l-ħażen għandna bżonn kif għamlu l-appost li morru lura fiċ-ċinaklu u nesperjenzaw il-qawwa ġdida tal-Ispirtu fil-ħajja tagħna. Bit-talba ta' Rużarju l-Madonna llum trid iġġedded il-Knisja u ġġeddidha b'dan il-mod. Iġġeddidha b'dan il-mod. Mela l-ewwel ħaġa li nġabru fl-imkien l-qagħda ta' bejnietna u nitolbu Rużarju fl-imkien. Ħaġa prattika oħra li toħroġ minn dan l-arfin kif spjegajtu Rużarju llum hija l-bżonn li aħna nimmeditaw il-ħajja ta' Ġesu fir-Rużarju. Jiġifieri mhux kwistjoni kemm se ngħid Rużarju, mhux kwistjoni kemm se naġġel, kemm se nħaffef, imma hija kwistjoni kemm jiena ma' kull posta sejjer nifhem nidħol fil-qalba ta' dak li qed nitlob fil-dak il-misteru. Fejna fin jekk qed nikkontempla tħabbira ta' Ġesu illi Ġesu kellu jitnissel minn Marija mill-Anġlu Gabriel meta tgħaddi l-aħbar, allura jiena nkun nista' nifhem il-kliem tal-Madonna, nkun nista' nifhem ftit il-pjan tal-lek, nidħol niggosta u nidħol ftit fil-qalb, nara eżattament kif ħansib li nnifsi f'dik is-sitwazzjoni bejn Madonna u Gabriel. Dak u din nista' nimmedita biex il-ħajja ta' Ġesu tiġi stampata fil-qalb tiegħi. Hekk meta nifhem ukoll ir-Rużarju b'dan il-mod, la mhux biss nitolbuh flimkien u nitolbuh immeditat, però wkoll nistennew il-grazzja tal-Ispirtu li taħdem fina. Nibdew nitolbu ħafna anke permezz tar-Rużarju għall-inżul tal-Ispirtu Santu fuqna. Ħalli nagħmlu din il-bidla li jaħtieġ u nirċievu l-qawwa li nkunu nistgħu nxandru il-kelma tal-Muried Ġesu. Meta nifhmu eżisti allura din l-isbuħija tar-Rużarju b'dan il-mod, l-aspett komunitarju, l-aspett li jżommna verament niġġeddu fi Kristu, nibdew nifhmu anke ftit il-qawwa ta' din ir-Rużarju. Il-qawwa tar-Rużarju eżisti mhix fil-kliem tiegħu, mhix fil-kliem li aħna ngħidu. Il-qawwa tinsab fil-preżenza ta' Marija li tkun magħna. Irridu nemmnu għax hija verità li kull darba li aħna nitolbu Rużarju il-Madonna tkun maquda magħna. Marija tkun magħna kull darba li aħna nitolbu it-talba ta' Rużarju, għax ir-Rużarju huwa talba ta' Marija. Lek meta tkun qed titlob ir-Rużarju waħdek jew fi grupp,
f'komunità emmen u realizza li Marija da maquda miegħek kif kienet mala post li fiċ-ċenaklu. Jiġifieri il-qawwa tar-Rużarju tinsab f'din il-preżenza ta' Marija. Marija li l-Immakulata. Marija li rebħet fuq l-għadu antik tagħna x-xitan. U għalhekk ir-Rużarju eżisti anke l-Madonna f'diversi mid-delitt tagħha irrikmandatu bħala l-arma, bħala t-tarka tan-nisrani, bħala verament dik it-talba li bija aħna sejrin nelbu id-diffikultajiet, sejrin nelbu l-mart, nelbu d-dizastri naturali, nelbu l-gwerer, per ġewwa Fatima f'kull dera saħqet li bit-talba tar-Rużarju tintemm il-gwerra jkollna l-paċi. Fejn qiegħda hija proprju f'din il-preżenza tagħha. Il-preżenza tagħha eżisti għaliex partikolari. Biex nifhmu x'tagħmel u ġib fostna l-preżenza tal-Madonna, irridu mmorru lura fil-kelma talla meta Marija marret iżżur li qaribetha Elisabetta. X'ġara għal Elisabetta meta l-Madonna kienet preżenti f'dara. Elisabetta mtliet bl-Ispirtu Santu. Araw eżisti xrabta hemm bejn Marija u l-Ispirtu Qaddis kemm għand Elisabetta kif ukoll fiċ-ċenaklu f'Pentekoste. U hekk jiġri kull darba li aħna nitolbu ma' Marija, aħna nimtlew bl-Ispirtu. U għalhekk l-Rużarju jġib il-paċi fil-qalb tagħna, jġib il-ferħ, jġib l-imħabba. Għaliex? Għaliex dan huwa kollu frott mhux tal-Madonna, huwa kollu frott tal-Ispirtu Santu. Kif jgħidilna San Pawl fil-Trat tiegħu bil-Galatin, il-frott tal-Ispirtu għal imħabba l-erf, ir-rażan, it-tjubija. U dan kollu meta aħna din ma' Marija, għax dik li mimlija bil-grazzja aħna bħal Elisabetta jiġrilna li nimtlew aħna wkoll dan id-don tal-Ispirtu Qaddis fil-ħajja tagħna. U allura konsegwentament nintlew anke b'dan il-frott tal-Ispirtu. U għalhekk ir-Rużarju jġib dan il-paċi eżisti fil-ħajja tagħna. Għaliex jimlina bl-Ispirtu Qaddis li jibdel il-qalb tagħna li jgħinna nikkonvertu u jgħinna naraw l-affarijiet iċ-ċirkustanzi ta' ħajjitna fid-dawl ta' Alla. Għalhekk eżisti hemm qawwa tremenda. Ir-Rużarju anke huwa qawwa tremenda kontra il-qawwa ta' dlamijiet, kontra l-ħidma tax-xitan fil-ħajja tagħna. Għaliex meta qegħdin maqudin ma' Marija qegħdin nkunu maqudin ma' dik illi l-Immakulata, dik li xitan jibża minnha x'qatt ma kellu sem fuqha fl-ebda mument. U allura lek hemm din il-qawwa kollha fir-Rużarju anke kontra l-ħidma tax-xitan fil-ħajja tagħna. Eżisti għandna bżonn però hekk nagħmlu din l-esperjenza li aħna nafdaw fil-qawwa tar-Rużarju. Hija xi ħaġa li nixtieq nipproponija ħafna żis lilkom semmija. Illi bit-talba tar-Rużarja mhux biss hekk nitkellmu u nitolbuha u ngħidu ħafna affarijiet, imma li nafdaw bit-talba tar-Rużarju iċ-ċirkustanzi materjali u spiritwali tagħna bħala knisja bħala komunitajiet lil Marija fidejn din il-qawwa ta' din it-talba tant tal-qalba. Din it-talba li l-Papa Benedittu 16 f'mument minnhom isejħilha il-wirt tal-Madonna fid-deriet tagħha. Niftakru li anka fl-istorja tal-Knisja, per eżempju, niftakar fil-ġlida tal-Lepanto, meta kien hemm possibilità li l-fidi nisranija fl-Ewropa kienet se tintilef għal fidi Musulmana, naraw illi propju l-Papa kien talab sabiex l-Omna Marija taħt it-titlu tar-Rużarju talab li r-Rużarju jintalab ħalli sseħħ anka biex ngħidu hekk il-fidi nisranija tibqa' preżenti, tibqa' ħajja fiħna l-Ewropa. U naħseb illum anke llum il-ġurnata eżisti għandna bżonn nemmnu f'din il-qawwa anke fir-realtajiet daqshekk kbar ta' kriżijiet ta' fidi u sitwazzjonijiet li aħna għandna. Anke fl-Ewropa eżisti meta l-fidi nisranija marret il-baħar. U anke f'pajjiżna li għal min għandu għajn jaħfuċċju kapaċi jara x'qed jiġri, hemm bżonn li nirrealizzaw eżisti. Nirrealizzaw li l-affarijiet mhumiex sejrin tajjeb fil-ħajja nisranija. Illi anke fil-ħajja soċjali tagħna fejn jidħol l-element ta' fidina hekk personalment naħseb inħoss dan huwa jien għax naħseb jien, mhux bil-forsi għandu raġuni ma hekk nara s-sitwazzjoni, illi aħna l-pedamenti tagħna din jitnaqru u f'daqqa waħda il-bini se jaqa' f'daqqa. Bħalissa għadna kuntenti naraw bini li huwa preżenti u ngħidu hemm elementi, però minn taħt l-affarijiet din jitnaqru. U meta jitnaqru sew, allura l-bini se jaqa' f'daqqa. U jista' jkun li f'daqqa aħna se jkunna xokk f'daqqa f'pajjiżna. Forsi mhux issa, forsi l-qudiem. Fuq dan nixtieq nkellimkom aktar il-qudiem x'naħseb x'nirrifletti fuq ir-realtà ta' madwarna, però naħseb illi l-għajnuna Tomna Marija fit-talba tar-Rużarju tgħinna anke f'dawn iċ-ċirkustanzi soċjali u anke ċirkustanzi ta' żwieġ tal-familja. Ejjew nafdaw fidej Marija u fidej il-qawwa tar-Rużarju. Tant kriżijiet ta' żwieġ, tant fallimenti, tant żwieġijiet li sejrin tajjeb ukoll ħalli jibqgħu jkunu msaħħin. Ejjew nafdaw fidej il-qawwa tar-Rużarju u Omna Marija eżisti il-vokazzjonijiet li naqsu ħafna.
Ejjew nafdaw il-qdussija tas-saċerdoti. Nafdaw ħutna saċerdoti li din mumenti biss fil-ħajja tagħhom. Nafdaw żgħażagħ li għadhom ma skoprux il-Kristu, nafdaw dawk li telqu mill-Knisja, nafdaw tant mart li qed jaħkem id-dinja, nafdaw taħt il-qawwa tar-Rużarju anke diżastri naturali qegħdin iseħħu ħalli bir-Rużarju nilbuhom. Eżistijej hemm bżonn li aħna niftħu qalbna beraħ għal Marija u għal din il-qawwa ta' din it-talba sempliċi, però xija sempliċi hemm il-qawwa talla fiha. Ir-Rużarju huwa t-talba tal-fqar, huwa t-talba ta' ċkejknin, jitolbu biss minn bħal Marija jaf li għal-mulej ħares lej iċ-ċokon tal-qaddija tiegħu. Jalla eżistijej, il-kol kemm aħna niskopru b'mod ġdid it-talba tar-Rużarju bħala esperjenza ta' ċinaklu ma' Marija, esperjenza ta' Pentekoste u t-ġdid fil-ħajja nisranija tagħna u fl-imħabba tagħna lej Kristu u lej Marija. U jekk nagħmlu dan, il-mulej naslim.